Nikbru fit-Tagħlim huwa proġett imniedi mill-Partit Laburista biex jgħin studenti jelbu problema f'suġġett jew ieħor u jiksbu suċċess f'ħajjithom. Bil-proġett ingħataw lezzjonijiet tal-privat lil diversi studenti, irrispettivament mill-kulur politiku tal-familja tagħhom. Kif tixhed Jelena Ellul li ħadet lezzjonijiet fl-Ingliż. Ħassejtni ħafif għax tant ikkonċentrajt fuq għandi problema kbira u sa għandi ċerta li għaddejt minnu jisni. U Jody Grima li ħa lezzjonijiet fil-matematika. Mezz ħassejt li mor tajjeb ħafna, improvjajt ħafna minn low levels ta' mejja. U physics improvjajt ukoll. Sherin Xikluna ta' 29 sena qed tkompli bl-istudji tagħha permezz ta' dawn il-lezzjonijiet. Erġajt bdejt nistudja fl-istess ħin forsi ninkoraġġi xi-tfal biex jibdew jistudjaw huma wkoll jibqgħu għaddejjin għax l-iskola llum vera importanti. Dalgħodu Martin Mexxej Laburista Michel Muscat qasmet iċ-ċertifikati ta' attendenza lill-istudenti li attendew għal lezzjonijiet tal-privat. Ħeġġet lill-ġenituri biex jaħsbu fit-tul u jħeġġu it-tfal ikomplu jistudjaw. Bissibek tkompli l-iskola? Iva, nixtieq insir teacher ta' l-istorja, inħobb ħafna l-wirt kulturali Malti u affarijiet u nixtieq naħdem sabiex inkomplu nsaħħu dawn il-wirt li sfortunatament nixtieq li kompli jissaħħa ma sfortunatament ċertu spekulatura u affarijiet qed jippruvaw jeqirdu. Il-Mexxej Laburista Joseph Muscat sejjaħ l-edukazzjoni bħala iż-żejt ta' pajjiżna u s-soluzzjoni finali biex tkompli tavvanza l-ekonomija ta' pajjiżna. Il-kellim ewlieni Laburista l-Edukazzjoni Avaris Bartolo qal li huwa xokkanti li 4 minn 10 studenti ma jgħaddux f'suġġetti bażiċi u qal li hija ħaġa naturali li ċ-ċentri Laburisti iservu bħala ċentri edukattivi.